Rabja u tajjir għal-Ministru Owen Bonnici minn esponenti laburisti brabta mal-kuntratt ta' 25,000 euro li tal l-awtur Mark Camilleri. Deċiżjoni li skont il-laburisti tal-qalba ma setax waħdu iżda bil-konsens tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Tanġi rapportat fil-gazzetta Illum fil-ħarġa tal-ħadd ta' kif din il-gazzetta sansitra insistiet li l-għażla tal-Ministru mhux biss kienet b'kunsens minn Kastilja iżda b'ordni. Sorsi li tkellmu ma' din il-gazzetta insistow li dan mhux xogħol Bonnici iżda l-Ministru għamel kif qalulu. L-istess sorsi spjegaw li fiħdan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista hemm vulkan lest sabiex jisplodi u li l-laburisti issa xabaw. Dan fil-waqt li insistow li hemm moħbija wara dan kollu hemm limitu kemm din tista' tibqa' fil-moħbi. Dan kollu wara li l-fera estremista tal-Labor qed titlob biex il-Ministru Bonnici warrab b'Neville Gava jiddeskrivi l-kuntratt mill-Kunsill tal-Arti bħala tradiment lejn il-laburisti kollha. Il-Ministru Owen Bonnici iktar moħħu fil-coffee morning li ġejja biex ikollu ħafna nies biex ikollu attendenza tajba milli jinkwieta fuq l-iskandlu li għamel. Owen Bonnici ġi jitnejjek mill-laburisti. Għallastant, is-sentiment ta' rabja li preżentament hemm fost il-laburisti huwa enormi bis-sorsi farfru il-ħtija fuq it-tmexxija f'Kastilja.